Ħaġa tas-sew tal-akbar aġeb li Alla jsir bniedem u jmut għall-kreaturi tiegħu. Waqt l-opra tal-fidwa tagħkom jien u sieħbi Gabriel konna ma' ġenb Ġesu, wieħed kull naħa tas-salib fuq il-Kalvarju, naduraw it-tjubija u l-ġustizzja ta' Alla. O ġdera, rajna li maħabba li ma titqies xtalla lejkom il-bnedmin, x'in biex jifdikom lilkom għaddejja tiegħu qiegħed għall-mewt liben waħdini tiegħu. Rajna u staġibna fuq il-ġustizzja ta' Alla, x'in ir-Re tal-Glorja, miksi bid-nubiet tad-dinja, smajnieh jgħajjat mis-salib. Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlatni. U meta Kristu qal huwa mitmum, rajna r-renju ta' Satana fuq l-art jiġġarraf għal dejjem. Malli r-Redentur tagħkom li xtrakom bid-demm prezzjuż divin tiegħu mejjel rasu u miet, aħna rajna tila bħal inċens maħruq fin-nar li kontinwament kien u jibqa' jgħajjat quddiem it-tron tas-Santisma Trinità. Paċi, maħfra u saħħa. Inti ġejt feddej, lilek rat il-ħajr bil-kbir, għax vittma oħra ma setax tasal biex tħallas b'mod xieraq u den lill-ġustizzja divina u tneħħi id-dnub tad-dinja.